Kevin Mikallef se jinżamm arrestat wara li ma talabx għal ħelsien mill-arrest. It-tnejn komplit il-kompilazzjoni tal-evidenza fil-każ tal-qtil doppju li seħħ fil-Gargur meta Kevin Mikallef ta' 42 sena allegatament qatel lill-ommu Antonja u lil Zitu Marija b'diversi daqqiet ta' sikkina wara li suspetta li kienu qegħdin jitfawlu l-kalmanti fil-kafe. Fil-qorti xedt l-uffiċjal tal-Arajju Antwana Ġus li rrakkonta l-mument tal-arrest star li jekk kif wasal fuq il-post tal-qtil kien Kevin Mikallef stess li fetaħ il-bib ta' barra u kien f'dak il-mument li ġie arrestat. Hekk kif sabu x-xena mdemmija mal-ewwel intalbet biex tiġi ambulanza fuq il-post biex tingħata l-għajnuna medika. L-akkużat kienet għadha ħajja u għalhekk ittieħdet l-isptar Mater Dei fejn fil-ftit mumenti li ġiet f'sensija il-isnet isem bina Kevin. Fl-awla nstemat ukoll ix-xhieda tal-ispettur Mario Xiberras u stqar li kien min tal-ewwel li wasal fuq il-post fejn seħħ id-delitt u hemmhekk sab li l-akkużat imċappas bid-demm u mmanetjat mill-pulizija. Quddiem il-Maġistrat Monika Vella xed ukoll is-Surġent Brent Zammit li qal li dakinhar tal-qtil hu mar fir-residenza u saret it-tfittxija flimkien ma' numru ta' pulizija oħra fejn ġew elevati xi mediċini u mobiles li nstabu. Minn barra d-dar li fiha seħħ id-delitt saret tfittxija wkoll f'żewġ vetturi tal-akkużat. Wara talba fisem il-prosekuzzjoni mill-Ispettur Kurt Zara, il-qorti ħattret lill-espert Joseph Malija sabiex jieħu l-impronti diġitali tal-akkużat Kevin Mikallef u dawn jiġu mqabbla ma' dawk li nstabu fuq ix-xena tad-delitt. Għannom tal-imputat Kevin Mikallef der l-avukat François Dalli. Il-kumpilazzjoni tal-evidenza se tkompli nhar is-26 ta' Settembru.